Ġimma wara li l-Prem-ministru Lorenz Gonzi fuq xantir publiku għan l-kumpanija brazziljana Odebrecht ġabet f'Malta l-headquarters taħħa, il-Ministru tal-Finanzi Ton Jofenek ikkonferma li din il-kumpanija fil-fat għal et il-bibin taħħa. U kien moment kien tanki t-impiega 35 ruħ. U s Eħes, fortunatamente, is situazzjoni fil-Libja ma t U allura din il-kumpanija għazlet li la situazzjoni il-kontrat li kella -azlet li li ma tistax għazlet li ma tkomplix f'pajizna. Tonio Fenek id-defenda li l-Prem-ministru għalli fil-kommenti tijaw fuq xandir nazjonali, Lorenz Gonzi kull maqal kien li din il-kumpanija kienet fetħet f'pajizna. Tux tafu Per fakkar, il rispost għal kienet li kienet fetħed din il-kumpanija. Meta l-Ministru tal-Apjaċ investiment għamlet il-kumpanija brasiliana, Tonio Fenek ma weġibx, izdaqalbis li fl-ħar erba snin il-ħol u 300 miljon impieg ġdid. X'investiment kien hemm? Ma jimpurtal ħan nirrispondik. L-investiment li sar f'pajjiżna kien f'dan l ħar erba' snin kellna 10,000 kumpanija ġdida li fetħu f'pajjiżna. Minn din il-kumpanija? 55% mill-barranin rajna investiment ta' 160 fabrika li jespandew u fetħu ġodda li ħolqu 350 miljun impieg. Mistoqsi kemm għamlet investiment f'pajjiżna din il-kumpanija Brażiljana, Tonio Fenek u Ġepek. X'investiment sar minn din il-kumpanija, Ministru? Jekk Brazil Zero, Rest of the World 20,000.